Il-budget tas-sena d-dieħla se jara żieda ta' 4,400,000 euro jew ta' kważi 50% fl-allokazzjoni ta' fondi għal housing meta mqabbel mas-sena li għaddiet. Ħabbar dan is-Segretarju Parlamentari għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodri Galdes waqt konferenza tal-aħbarijiet li matula elenka l-miżuri tal-budget tas-sena d-dieħla dwar l-isfidi tal-housing. Huwa qal li l-budget allokat għall-Awtorità tad-Djar għas-sena d-dieħla se jiżdied minn 9 miljun euro għal 13 miljun u 500,000 euro s-sena d-dieħla. Is-Segretarju Parlamentari qal li l-budget tas-sena d-dieħla huwa sensittiv lejn l-isfidi tal-housing f'Malta u se jara dħul ta' miżuri li se jkomplu jgħinu persuni u familji l-aktar vulnerabbli li jeħtieġu akkomodazzjoni soċjali. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Leonid Mekkej qal li bħalissa l-Awtorità tad-Djar għaddejja b'eżerċizzju li qed janalizza il-persuni fuq il-lista ta' stennija biex jiġu elenkati l-prijoritajiet u l-eżiġenzi tagħhom. Fosthom dawk li għandhom problemi ta' mart, problemi ta' saħħa mentali, persuni bidħul baxx, ommijiet jew missirijiet li qegħdin isibu diffikultà, persuni li jgħixu f'akkomodazzjoni li hija hemm ħafna iktar nies milli suppost dak li jsejjaħ overcrowding, però qed nifhmu wkoll li għandek nies li mhux neċessarjament għandhom bżonn akkomodazzjoni alternattiva ma biskemi oħrajn jistgħu jingħataw support u jibqgħu fil-post li bħalissa qegħdin mod eżistenti. Fl-isfond ta' żewġ binijiet tal-Gvern f'San Ġwan li sarulhom xogħlijiet ta' manutenzjoni b'nefqa ta' 300,000 euro, is-Segretarju Parlamentari qal li l-Gvern se jkompli bil-proġetti ta' tisbieħ f'binijiet eżistenti. Dwar is-sistema tas-sussidju tal-kera huwa qal li se jiddaħħal mekkaniżmu ġdid li se jibdel il-kunċett minn sussidju għal benefiċċju li se jqis id-dħul tal-persuna kif ukoll in-nefqa. U ma jieħux in konsiderazzjoni l-inkam tal-familja l-kera li taħallas, illum il-benefiċċju mhux biss l-ammont ta' tfal li għandu il-membri tal-familja u l-konsiderazzjoni kollha bħala household li hu meta jiġi biex jikri dan ħajaffaċċhom. Huwa spjega wkoll il-miżura tal-equity sharing li se tgħin persuni ta' 40 sena jew kant joħroġ nofs il-prezz, bin-nofs liħor jiggarantih il-Gvern. Li jidħol f'partnership magħhom jixtriju s-sem tiegħu u mbagħad dak is-sem għandhom id-dritt li mbagħad tidħol kirja soċjali. Brabta ma' riforma tas-suq tal-kera, is-Sur Galdes qal li fix-xhur li ġejjin l-Awtorità tad-Djar se tieħu l-irwol ta' regolatur tas-suq tal-kirijiet privati li sallum għadu mhux regolat.